F'Marzu ta' din is-sena pajjiżna esperjenza tnaqqis qawwi fin-numru ta' nies li rreġistraw għax-xogħol. Dan ikkonfermatu statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika. Għax-xahar ta' Marzu l-ammont ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 5,894. Dan ifisser tnaqqis 1,750 persuna jfittxu x-xogħol meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan huwa l-anqas ammont irreġistrat għax-xahar ta' Marzu f'dawn l-aħħar 20 sena. L-istatistika turi li tnaqqis kien esperjenzat fost persuni ta' etajiet differenti, iżda jispikka l-iktar it-tnaqqis fost iż-żgħażagħ. Kull jumejn ta' din il-leġislatura 4 persuni bla xogħol irnexxielhom isibu impjieg, ħaġa li tikkuntrasta bil-kbir mas-sitwazzjoni tax-xogħol taħt amministrazzjoni preċedenti, fejn kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa tirreġistra. Fl-istess jum statistika oħra tal-Eurostat tikkonferma li r-rata ta' qatt li rreġistra pajjiżna għax-xahar ta' Marzu hija t-tielet l-inqas fl-Unjoni Ewropea. F'istqarrija l-Gvern laqab b'sodisfazzjon dan ir-riżultat u saħaq li jibqa' kommess li jaħdem iżjed biex aktar persuni jsibu l-impjieg li jixirqilhom. Żied li filwaqt li żieda fil-qatt li seħħet taħt amministrazzjoni preċedenti issolvit f'sentejn, il-Gvern mhux se jnaqqas ir-rieda milli jkompli jiġġieled kontra l-qatt.